Fiċ-ċentru l-ġdid tar-radjoloġija f'San Vinċenz De Paul se jinxtara CT scanner ġdid sabiex ikompli jissaħħaħ is-servizz tal-kura li jingħata lill-anzjani. Dinja weda oħra fil-Budget għas-sena d-dieħla fejn mistenni jsir investiment ta' kważi €1,900,000 mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF. Dan propju tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat fejn f'konferenza tal-aħbarijiet intqal li issa ħarġet is-sejħa xiri ta' dan l-apparat. Il-Ministru Farrugia spjega kif għal-bidu dan is-CT scanner ser jintuża mir-residenti ta' San Vinċenz, iżda mbagħad is-servizz se jiġi estiż għall-anzjani kollha fil-komunità. B'hekk se tonqos bil-qawwi d-domanda fuq l-isptarijiet tal-pajjiż, partikolarment f'Mater Day. Dan l-investimenti li qegħdin nagħmlu illum u dak li sar fl-aħħar xhur u dak li qed naraw il-qudiem qed ikun f'din id-direzzjoni, f'din il-mira illi eventwalment l-investiment ma jkunx biss ta' servizz għar-residenti ġewwa San Vinċenz De Paul imma anke għad-djar kollha tal-anzjani f'pajjiżna hekk ukoll eventwalment għall-anzjani fil-komunità. Matul is-snin anke minħabba l-COVID-19 San Vinċenz ra żieda ta' anzjani li għandhom il-bżonn ta' CT scans u għalhekk dan l-investiment se jipprevjeni ċertu mart. Is-Segretarju Parlamentari Muscat għal kif mill-flus li ġejjin mill-programm ta' residenza se jgawdu l-anzjani Maltin u Għawċin. Aħna lek naħdmu biex nattiraw l-investiment mill-programmi ta' residenza biex imbagħad naraw li dak il-ġid jasal fil-komunitajiet. Permezz ta' dan is-CT scanner ġdid li ħajkun hawnhekk f'San Vinċenz De Paul ħajkollok komunità ta' 20% iktar minn 20% tal-popolazzjoni Maltija illi tista' tibbenefika minn dan l-investiment.